nilqakom għal programm ieħor politiku. Illum ġewwa l-istudju miegħi għandi lil Mr. Bader Zina u imam ukoll. Kif inti? Ringrazzjak tal-li l-għajt l-istadina tiegħi. Jena rajt, grazzi. Wara li kellna fil-passat bil-fors nil-aħħar l-istadina tiegħek. Mhux ekku, le, ekku bil-fors. Issa ser naħbih ukoll wara li dejjem provaw ġelduna. Iktar naħseb li kien maħabba li ma konniex nafu l-xulxin sew. Ekku. Issa tista' tispjegana daqsxejn nispjegaw it-telespettaturi minn inti u x'tagħmel. U x'għamilt. X'għamilt. Mela, jien isibni Bader Zina. Oriġinalment mill-Palestina, id-dadi Palestinjan, il-mami mis-Sirja, imwiled il-Kuwait, 10 snin minn ħajti ġol Eġittu, il-mara Libaniża, u inni għaw Malta 32 sena. Ħajti għaddejt minn kelli li għaddi minn dak li hu bħal kulħadd, la ups and downs, ġiet hawnhekk bħala student, eventually ħabba xortu ċirkustanzi applikajt ta' refugee status, tista' tajt għaddejt mill-proċess kollu li kellu jgħaddi minnu mill-refuġati. Dak iż-żmien, tarġa' dak iż-żmien laqas kien hawn l-istatut ta' refuġati hawn Malta, kien kellhom jibgħatu ir-Ruma. Ruma tibgħat il-Ġiniva, Ġiniva tikkonferma, tibgħat Ġiniva r-Ruma, Ruma tikkonferma l-Malta li dan ħajkun qiegħed għandkom guest sakemm bad naraw se jiġri. U obviously, kif taqbad tgħid li meta jkollok proċess bħal dan fi żmien li kien jekk kien hemm il-fax, anzi dak iż-żmien kien bit-telex terġa'. Ġifieri qed nitkellmu 1991-92, ma bdejtlu l-faxes allura bdew xertu affarijiet ikunu iktar fast. Ġejna kkonoxxuti bħala rifuġjati hawn Malta u wara 16 sena ġiet granted il-ċittadinanza Maltija bħala naturalization. Dak iż-żmien kont ilħaqt iżżewweġt, kelli l-ewwel żewġ tfal, il-Danja Zina u Ahmed Zina, u mbagħad kelli tlieta l-oħra. U l-biċċa xogħol hemm dawk it-tnejn li twildu u kont għadni bla ċittadinanza kan nagħmlu naturalization imma t-tlieta l-oħra ġew Maltin. Maltin automatically. Il-mara minn Lebanon taħdem ġo child care, dal-aħħar bħala supervisor ukoll fejn qiegħda. Jien qabel kont naħdem man nies, mbagħad ftaħt in-negozju tiegħi li kien fil-office supplies, nsupplex l-uffiċini, għamilt kważi 9 snin, u llum il-ġurnata naħdem bħala freelance, interpreter, translator, culture mediator, apparti mir-rol tiegħi ġo l-komunità bħala imam u bħala supporter. U bridge kemm jista' jkun bejn is-soċjetà Maltija u l-komunità in ġenerali. Meta ngħidu l-komunità nitkellmu fuq il-komunità Musulmana, min jafni forsi jgħidu li l-imqareb fuq affarijiet u drittijiet tal-komunità u l-bżonnijiet tagħha, u dan kien dejjem ġej minn prinċipju prinċipali li hu hemm bżonn ikun hemm komunikazzjoni jew bridge bejn il-komunità u l-istat jew is-soċjetà ħalli kemm jista' jkun nifhmu iktar fuq xulxin u iktar ikun hemm mezz ta' komunikazzjoni matur u fl-istess ħin nippruvaw ngħinu fil-paċi pubblika, ħanajdu hekk ħafna drabi titsemma l-kelma integration li jien personali ma naqbilx magħha iktar mhix in-nies ikunu jħossuhom belonging u l-belonging hu vast iktar u naħseb iktar u prattikabbli fil-ħajja tagħna llum il-ġurnata. Fil-fatt inna nisimgħu ħafna fuq integrazzjoni, speċjalment dawn l-aħħar snin dejjem jisqu għal xi ħaġa problema mbagħad ngħidu għax rridu nintegraw ma' xulxin. Issa il-gvern donnu li se jiddiskuti suppost dal-waqt ma' l-stakeholders dwar l-integrazzjoni f'Malta. Nispera li stidinna. Bħala parti bħala ċittadini li huma parti kbira llum is-soċjetà ovvjament. Speċjalment minn dawk in-nies li kienu attivi, li kienu qed jagħmlu ħafna xogħol fis-soċjetà bħala volontira. Ma nafx sissa ma rċevejx li bda s-sinina, naħseb hemm bżonn li jkun hemm dak. Mhux minn naħa tiegħi biss, jiġifieri qed nitkellem fuq komunitajiet differenti, x'illum il-ġurnata, kulħadd jaf id-diversity li għandna fil-pajjiż infirxet iktar minn qatt qabel forsi konna 4 jew 5 tipi ta' nies, illum il-ġurnata għandna diversity kibret wisq. F'oldri l-punt li semmejt inti huwa tajjeb għax donnu qed nara l-menu jiena li jisu n-nies li jkunu taw kontribut fil-pajjiż bit-tajjeb u ħażin tagħhom, mhux f'oldri l-Musulmani biss. Qed naraw anke ġol partiti, donnu l-antiki li jagħmlu ħajjithom
jagħmlu l-affarijiet b'xejn fil-verità, għax da kollu volontarjat kien, anzi joħorġu mill-but. Ejsom qed jiġu warba minn kullum kien biex nitfgħu erba' minn nies ġodda, ikolli ngħid ħafna drabi ma jkunu jifhmu f'xejn u biex kollox isir jesser. Foldri inti temmen f'dik serja li jkun hemm dialogu serju u anka minn ideat differenti. Ma jistax ikun dan eliminaw, dik neliminawha. ħafna drabi meta jiġu ħanajdu jekk jibda jiddiskutu fuq dak il-livell, ħafna drabi nġibu ħafna nies li huma qualified. Meta tajt li huma qualified għax għandu ċertifikat minn università mhux qed ninqoshom mill-livell tal-edukazzjoni tagħhom jew il-kapaċità tagħhom, imma tibqa' dejjem għandek bżonn element ta' nies on the ground, in-nies li huma għexu għaddew minn ċertu esperjenzi li jafu x'inhu għaddej korrenti fil-komunità u x'hemm bżonn isir. Għax billi inti għamilt it-teżi tiegħek fuq riċerka u dik ir-riċerka tagħtek ċertu riżultati ma tfissirx dak huma 100% accurate u m'hemmx affarijiet oħra. M'hemmx affarijiet oħra. Ħafna drabi kont niġi anke mitlub mill-istudenti tal-università biex nipparteċipa magħhom fuq affarijiet li huma bħal dawn. Meta nibdew nitkellmu, jiddu li ma isma' di ma konniex nafu biha, maħniex konċi tagħha. Anke f'livell ta' affarijiet ta' ħanajdu hekk ċertu areas, pereżempju l-Integration Office ta' Alex Tortell, ukoll ġieli tkellimna flimkien, ġieli tajthom ċertu recommendations minn dak li jiena għaddejt minnu ħalli kemm jista' jkun hemm dik li ngħidula possibilità ta' kif nifhmu lill-oħrajn iktar aħjar. Fil-fatt għadni niftakar kellna meta tsejħet tal-Statistic Office tal-ċensiment ta' Malta, hemmhekk kellna wkoll kontribut. Jew ħanejdu hekk għamilt kontribut tiegħi ġiet mustaqsi x'inhu l-aħjar li jista' jsir u again rridu ngħidu li ħanejdu kien hemm kontribut pożittiv. Rridu naraw minn hemmhekk li l-gvern jgħid ħajibda jagħmel riċerki jew studju jew affarijiet minn dawk tibqa' dejjem tajbax, dejjem tkun tiġi updated. Imma jien personalment ħanajdu hekk it-terminu li nuża kelma integration ma toġobnix. Ma naraħħix healthy għalax kulħadd għandu ċertu roots. Jien ma nistax naqtak mir-roots tiegħek u int ma tistax taqtani mir-roots tiegħi, però nista' naħdmu b'mod li nibqgħu naħdmu flimkien, nirrispettaw xulxin kulħadd dak li għandu. Allura hemmhekk iktar għandek bżonn sens ta' belonging u jekk inħarsu lil tfal fl-iskejjel, speċjalment dawk li huma kemm li ġewwa Malta feta bikrija ġifieri qed nitkellmu anke trabi, u dawk li huma twildu hawn Malta u kibru hawn Malta, parti, speċjalment minn bniedem bħali li għadda minn 4 pajjiżi differenti, x'imkien iridu jkollok il-belonging tiegħek u meta tkun żgħir tirrabat jew torbot qalbek ma' dak il-pajjiż li kbirt fih li għandek it-tfulija tiegħek, għandek iż-żożujja tiegħek, għandek l-esperjenzi kollha, tħossok parti minn dak il-pajjiż, speċjalment jekk inti hemmhekk ma tafx ħliefu. Voldri inti bħala integrazzjoni tal-aħħa importanti li inti ma fiha xejn ħażin billi ngħidlek illum li inti tħossok Malti u tittaħdem għall-interess ta' Malta? Bla dubju, u min jafni sew, u titkellem ġifieri fuq different levels, min jafni sew, jaf li dak it-tip ta' bniedem, da mhux qed ngħid biex niftaħar imma ngħid għax dak li nħoss llum il-ġurnata naħdem għal Malta il-Malta tatni d-dinjità. Jekk inħares minn meta anke meta lqawni l-Maltin u kont bħala rifuġjat u kont hawnhekk ma tfissirx li m'għaddejx minn mumenti sbieħ diffiċli mhux hekk. Imma jekk niġi consideration jew nikkonsidra l-affarijiet kollha flimkien, Malta u l-Maltin li għamlu li ħafna ġid u ħafna rispett u dejjem tibqa' kif ikollok ċans tikkomunika kif twassal il-messaġġ tiegħek, kif tifhem il-messaġġ ta' ħadd ieħor, kif tifhem in-nies xi jridu u x'inhuma l-issues tagħhom, x'inhuma l-concerns jew il-biżgħat tagħhom u tipprova mhux tilliminahom imma tispjegahom m'għandkomx bżonn, m'hemmx għalfejn biex tkunu dak ikolkom dak is-sentiment. Ġifieri jien Malta għalija orajt in l-oriġini tiegħi mill-Palestina, imma għex taw Malta iktar minn għex f'kull pajjiż ieħor, iktar minn nofs ħajti mhux se ngħidlek kemm għandi żmien imma nista' ngħid inni 32 sena u Malta, ġifieri f'dawk it-32 sena
ġili sefirt barra, sefirt kemm bħala l-ewwel persuna Musulmana titlaq għan-Num ta' Malta f'konferenzi internazzjonali kif l-Ingilterra u f'pajjiżi oħra u fid-Danimarka u hekk. Imma fl-istess ħin min-naħa l-oħra anke mort fil-pajjiżi tagħna u xorta nħossni homesick. Jiġifieri nrid nirġa' lura, mhux dana. Apparti minn hekk, illum il-ġurnata tal-li għandi tfal u tfal qegħdin illum il-ġurnata f'livelli differenti fl-edukazzjoni, inħossni obbligat għalihom li nagħti l-kontributi fis-soċjetà jew fil-pajjiż, dan nħossu obbligu. U min għandu sens ta' responsabilità, speċjalment l-Iżlam kif jgħallem ilek, daqs kemm għandek drittijiet, int għandek l-obbligu. U dak l-obbligu trid tagħti l-kontribut tiegħek b'sens li int responsabbli mhux biss quddiem l-Istat, anke quddiem Alla li ħalqek. Ġifieri ir-responsabilità tiegħek bħala bniedem Musulman ġew pajjiż mhux għan-nom tal-Iżlam biss, iżda anke quddiem Alla ħad tiġi ġudikat. Ma tfissirx għax tgħid isma' xin oriġinalment mhux minn hemm, le ma tistax il-mument li int iċċattajt li tkun parti mis-soċjetà, parti mill-pajjiż, parti bħala ċittadin, int hemmhekk waqaf fuqek l-obbligu anke reliġjuż tirrispetta, tuħu ħsieb u tgħin. Inti bħala bniedem jien li sirt nafek ftit ovvjament issa. Issa ftit. Ma Taf kemm aħna kważi. Rilu xi 10 snin. Le iktar, ħalli, fimni, biżmina bdejna l-ewwel darba li tajna fuq il-programm ta' Xarabat. Ilu sewma. Una ma nsemmu l-Peppe għax s-saħħa tiegħu tajna. Ekku. Mela bħala bniedem inti tista' tgħid li llum integrajt sew fis-soċjetà Maltija. X'kien però dal-proċess biex integrajt għax naf li ovvjament mhux ħadd integra minn ġurnata l-oħra u dak iż-żmien kien iktar diffiċli wkoll biex tapplika l ċertu status u dal-affarijiet. Biex anke forsi ngħinu l dawk in-nies li qegħdin jarawna biex jintegrawhom iktar ukoll ġas-soċjetà jħossuhom iktar komdi u dik li użajt inti belong fis-soċjetà. Ħanibdew minn hemm. Jien iktar nħoss li I belong milli integrajt. Nħossni parti mis-soċjetà milli jien jisni kif tabatax integrajt isek fitjajt. Fejn nħossni komplut. Jiġri bħala bniedem l-affarijiet huma ġejjin minn ħafna backgrounds li għaddejt minnhom jien. U hemmhekk nibda nsemmi li meta ġejt hawn Malta minn ċertu backgrounds li kelli qabel kelli nsib kif nibqa' jew kif nkun survivor. Speċjalment meta ġejt ma nafx xejn fuq Malta, m'għandi l-ebda idea x'tip ta' lingwa, kif ħan ikkomunika, m'għandek xi ħbieb. Daw affarijiet huma li tiltaqa' magħhom, ġifieri backgrounds tiegħi dadi mill-Palestina, il-mami mis-Sirja, imwieled il-Kuwait, mrobbi l-Eġittu. Ħanikxef xi ħaġa li one of my stepmother kienet waħda mis-Sudan u kellu oħra d-dadi jalla jafferlu mill-Eġittu. Allura daw huma elementi, l-marra Libaniża. Jiġifieri dawn l-affarijiet kollha kienu element li kif nista' nkun parti mis-soċjetà. Allura għenitni anke biex nifhem is-sitwazzjoni fil-soċjetà Maltija kif inhi. Meta konna l-iskola, sixth form, dak iż-żmien kien hemm studenti mill-erba' tiriħat ta' Malta, allura tagħmilha ma' tipi differenti, b'idejat differenti bħala nies fis-soċjetà. Allura meta tibda taqqad dan kollu, mbagħad tibda tidħol fid-dinja tax-xogħol u tibda taħdem, tapplika l-viċi status biex tibqa' hawnhekk għax minħabba sitwazzjoni minn xi għaddejt. Tibda taħdem tiltaqa' again ma' tipi differenti ta' nies. Kulħadd jgħalmek xi ħaġa biex tkun tkun parti minn din is-soċjetà. Dan jiġifieri proċess ma sarx mill-ewwel għadda żmien twil fuqu, imma għall-grazzja t'Alla kien dejjem iktar faċli meta jgħaddi iktar żmien. Għax tibda tiltaqa' ma' nies b'idejat differenti minn postijiet lokalitajiet differenti f'livelli differenti fis-soċjetà, jiġifieri wieħed mill-jobs li għamilt fih perjodu twil u ħafna nies anke jafuni minn dak il-job li kont nissopplixxi l-uffiċini. Kemm ħdimt f'kumpanija u kemm meta kont ar rasi u għamilt kważi 22 sena minn ħajti f'dak il-line, jiġifieri fil-office supplies. Il-livelli tan-nies li ltqajt magħhom kienu minn kuminkwa livell fis-soċjetà, jiġifieri qed nitkellmu minn nies li huma simple sal-professori, ministeri u kollox. Apparti minn hekk l-attività tiegħi fis-soċjetà bħala bniedem li huwa attiv fil-komunità Musulmana,
minn ta' taslima, minn post tal-proluna, sal-lum ukoll tagħmlek dak il-persuna li int. Nibqgħu fuq il-issue ta' jew fuq il-sitwazzjoni kif innexxielek, naħseb it's a blessing. Dejjem ngħidel ħafna nies li bniedem privileġġjat billi kelli dik l-esperjenza vasta ma' min għamilta u kif għamilta, u anke l-lingwaġġ li nnexxieli naqbdu u llum ġurnata fi xex naħdem qed jgħinni biex niffaċilita l-komunità bejn iż-żewġ partijiet li nkun bejniethom. Allura daw huma kollha elementi li għamluni fil-belonging tiegħi inħossni iktar belongs li l-pajjiż, li l-istat, li din l-art minn li inintegrat. X'tintegrat tiffittja, tiffittja u ma tiffittjax. Imma naħseb belonging iktar kienet dik li tagħmilni. Kif jista' ħadd ieħor jagħmel hekk, dejjem nagħmel dik nuża dak it-terminu, int mhux tisfin it-tango, alla volej ma nafx tisfin it-tango. Imma għandek bżonn ikollok żewġ partners, allura tiġi minn żewġ naħat. Kemm llum il-ġurnata naħseb bil-mezzi tal-social media u affarijiet oħra, kemm min-naħa ta' l-Maltin ikunu jafu iktar. Kemm ta' dawk li jiġu jitalmu ukoll. Rridu nifhmu li dawn ħafna minnhom meta jiġu ma jkollhom l-ebda idea fuq Malta kif inhi. U aħna naħseb mix. Voldri inti taraħħa li qisu jrid jinstab il-bilanċ, voldri kemm dawk li jgħidu isma' ma rridux assolutament il-ħadd jiġi hawn illum mhix realtà. U dawk ukoll li pretendu li jiġu nies minn barra u jagħmlu li jridu huwa ħażin ukoll. Jinstab li il-bilanċ ma jistax ikollok libertinaġġ. Kulħadd jagħmel li jridu li jogħġbu. Ħanet għandu l-liġijiet. Mhux ma jkunx hemm libertinaġġ f'ċertu affarijiet. Allura tant ieħor fuq dawn l-affarijiet irid ikun hemm qisu ħajja ngħidulhom guidelines jew anke bżonn tipu ta' format biex kemm jista' jkun naħdmu għal ġid tas-soċjetà. Fis-sena 2020 Voldri tista' tgħid 3 snin ilu u nofs, il-Gvern kien nieda pjan ta' azzjoni għall-integrazzjoni tal-immigranti, anka fl-isfond li kien hemm xi ċertu accidents u anka jidher qtil relatat, allura jisu ħaż dak il-bżonn, però jidher li issa jisu raġaqam biex inkomplu fuq dan il-pjan. Inti taqbel ma li tipo jkun hawn daw l-integration programs isejħulhom hekk. U għalfejn taħseb huma bżonn jużi, jekk temmen li għandhom ikun. Dejjem ħanibqa' nemmen li kull persuna li ġejja minn barra ikollha ħajna ngħidulhom guidelines biex jifhem sitwazzjoni ġenerali f'dal-pajjiż. Dan pajjiż bħal kwalunkwe pajjiż ieħor għandu sovranità tiegħu, għandu dritt, għandu l-liġijiet tiegħu, għandu l-kultura tiegħu, għandu tradizzjonijiet tiegħu u hemm bżonn dak li jkun jifhimhom. Mhux nagħti eżempju sempliċi. Nkellmu fuq il-każ tas-sewqan, il-maġġoranza tad-dinja tsuq fuq in-naħa tax-xellug. Aħna hawnhekk insuq fuq in-naħa tal-lemin. Jekk dawk li qed jiġu minn barra qed jintafgħu fit-triq biex isuqu ma jkollhomx at least minimum requirement tipu ta' test biex naraw kemm huma kapaċi li jindunaw jew jirrealizzaw ix-shifting ta' driving għalmenu, hemmhekk qed nitfgħu l-periklu fit-triq. U llum il-ġurnata qed naraw kemm hemm daw problemi enormi. Kemm hemm sitwazzjonijiet ta' ċertu nies li ġejjin b'ċertu kultura kif isuqu u kif qed jagħmlu u l-konsegwenzi tagħha. Ekku, inti temmen li l-lingwa hija waħda mill-iktar affarijiet importanti biex jisu dak il-ħajt li jkun hemm bej f'dal każ il-Maltin għax qegħdin Malta u l-barranin, speċi l-barrani għandu kważi obbligu li jitgħallem il-Malti jekk ħajjexew, tipo tiġi holiday ġimgħa mod biex titgħallem il-Malti. Imma jekk ħadd tpoġġi r-roots tiegħek hawn Malta, għandu jkollok titgħallem il-Malti. Bla dubju. U hemmhekk ngħidlek ħaġa sempliċi għalija personali, lingwa Maltija nozza, ħobba. L-ewwel nett minn xiex ġej bħala background, fil-fatt ġieli anka tara l-lingwa kif inhi. Lingwa rikka, fiha elementi ta' lingwi oħrajn daħlin ġew fiha, imma r-roots tagħha huma ġejjin mill-Arbi personali għandi iktar mhux hekk tħossha iktar naturali. Nħossha iktar naturali. Apparti minn hekk, jekk ma jkunx hemm mezz ta' komunikazzjoni tajjeb, dejjem ħajkun hemm issues.
forsi nagħtu eżempju sempliċi u dejjem nħobb nużah dak l-eżempju. Kelb u qattus sakemm ma jitrabbewx flimkien, dejjem ikun hemm Ġlied. ġlied. Ma hawnx ħadd qatt tirrealizza x'inhu l-fattur ta' dak il-ġlied. Le. Mela, kelb meta jifraħ jxaqlaq dembu. U jurik lu farħan, happy. Però meta jirrabja jistiraħ dembu u jurik li ħajattakka. Fin-naħa l-oħra, tates, meta qattus jifraħ jistira dembu jibda jdur miegħek hekk u jkun id-dembu stirat li taħseb li dan isu erja. Għala bil-kontra da xurri. U l-kontra, meta qattus jirrabja, id-demb jibda jċalaq isu serb. Lack of communication, kemm by language u kemm by body, Problem. il-konsegwenzi tagħha li jġildu l-istess. Allora inti trid il-lingwa tiġi parti, speċjalment jekk nridu nżommuha surviving jew alive. Il-lum ġurnata nafu bir-rapporti li qed joħorġu li l-lingwa Maltija Attentilef. qed ikun hemm diffikultajiet biex id-nies ikomplu fuqha. Fejn hi lingwa misbuħija tagħha anke fil-EU. Parlament Ewropew. Konoxxu waħda mill-lingwi prinċipali tal-lingwi li jintużata fil-Parlament. Allora hemmhekk irridu naraw lingwa hi parti sostanzjali anke xertu expressions, xertu dialett u xertu affarijiet anke some sense of humor hemm bżonn ikun hemm. Le, ekku, għax fil-fat anka aħna bejnietna l-Maltin nużaw ċertu diskors li dak li jkun hekk jisimak jaħsbek li qed toffendih. Meta fil-verità tkun anzi kważi qed tilqgħu. Bniedem ġieli tqajjatlu b'xi ħaġa li mhux daqshekk forsi. Ġej ngħid il-kelma lingwa Maltija lingwa rikka ħafna. U anke f'ċertu termini ta' ċertu expressions u affarijiet. Min ma jkunx jafhom ma jifhimhomx kif qed tgħidin ġieli jieħu għalih kif qed tindirizza b'dak il-mod. Anka kif tisprimi lilek innifsek, ċertu affarijiet tgħidhom tal-mod li anka biċ-ċajt tkun doppju sens, pereżempju, ċertu nies ma jkunx qed tifhmu dak id-doppju sens u obviously jieħu għalih u Jaqala lejtu sieħa xejn ħafna drabi. Issa naħseb ukoll li huwa tajjeb li nagħmlu enfasi fuq il-background tan-nies li jiġu, fis-sens li inti jekk jiġi Taljan hawn ħafna drabi għas kważi tindunax il-kultura simili, speċjalment jekk ikun minn sqalli jew hekk. Però ovvjament imbagħad ikun hemm nies li ġew minn pajjiżi Arab li ġielhom ma tkunx daqshekk diffiċli wkoll biex jintegraw x'aħna għandna elementi kbar fil-kultura tagħna fil-verità komuni. Però mbagħad qed jiġu nies oħrajn tista' tgħid mid-dinja kollha llum li il-kulturi tagħhom u tradizzjonijiet huma totalment differenti minn dik Maltija. Issa f'daw il-każijiet taqbel inti li bniedem eżempju llum nafu li qed jiġu ħafna b'mod legali, jiġu jagħmlulek hawnhekk sentejn tlieta u jaf idumu. Li daw qabel jiġu jew almenu malli jiġu ikollhom tipo ta' crash course malajr almenu li jisma' daw l-affarijiet hawnhekk aċċettati. Daw mhumiex li tipo jien naf. Inti semmejt tajjeb ħafna qabel is-sewqan. Qed naraw xi problemi qed ikun hawn u sfortunatament qed imutu n-nies. Għax daw minn fejn ġejjin imdorrijin daw regoli m'hemmx kulħadd jgħaddi minn fejn irid u jagħmel u qed nintaqgħu magħhom ta' kuljum fodri jiena ftit ilu l-istess kelli kważi accident da karozza fodri totalment kważi main road ġej bil-kontra tal-lejn u ġej jafsilha l-karozza. U x'inetlu x-xett tagħmel għalli ħanek nagħmlu. Għasek għalli da bl-Ingliż, ovvjament, u da kieku spiċċa jew ma xi trakk. Probabbli kienu mutu, appart il-qatalijati, id-driver u miskin id-driver u kollu jitla ħajtu kollha tiela u niżel qorti. Vol taħseb temmen li għandu jkun hemm korsijiet li jisma'. Almenu ċertu affarijiet basics nagħmluhom qabel jiġu n-nies. Fejn tista' ovvjament. Ħanejdu hekk. Qabel jiġu diffiċli. Ħanejdu hekk, jekk huma ġejjin b'mod legali biex jaħdmu. Innaqbel li jkun hemm qisu tipu ta' format ta' informazzjoni. Mek hemm bżonn isir anke test. Ħalli almenu dak li ikun konxju għal ġej. Inġej f'pajjiż ieħor, daqs kif għamiltin, inġejt f'pajjiż ieħor kelli naddotta bil-parametri kollha tiegħi bħala ground u anke bħala reliġjon biex inkun parti minn din is-soċjetà. Issa, jaslu wkoll meta jaslu hawn Malta għax inti nsix aħna għandna żewġ tipi qed jaslu kif semmejt int, legali u illegali. U fil-fatt
aħna kanna ċertu issues ma dawk li huma illegali għax unfortunately jew disgrazzjatament semmija kif trid ma ġewx indirizzati biex ikunu preparati biex joħorġu fis-soċjetà, speċjalment dak li huma ġew b'mod illegali. Li again m'għandniex garanzija jekk jistax jerġa' dak il-fenomenu kif semmejt int naqas ħafna llum il-ġurnata, ma hemm l-ebda garanzija ma jistax jerġa'. ma jistax inqala jew isir. Mhux biss mill-pajjiżi ġirien llum il-ġurnata għandna l-sitwazzjoni ġew l-Ukrajina. Billi ġejjin minn dak il-pajjiż li hu between two brackets tista' tikkonsidrah min-naħa tal-ponenti jew min-naħa ta' isu Ewropej b'xi mod jew jirintegraw, imma again hemm bżonn ikun jafu X'inhu tajjeb u ħażin x'inhu għalina. dan f'dal-pajjiż. U waħda mill-esperjenzi li għaddejna minnha u hekk li meta kellek dawk il-nies li huma ħarbu minn pajjiż tagħhom f'sitwazzjoni ta' gwerra fejn kien hemm mill-pajjiżi huma wieħed minnhom ħafna anke ġirien li kellna nies li ġew minn pajjiż b'tul tradizzjoni, kulturi u reliġjon differenti ġew f'pajjiż bħal Malta jew anke fl-Ewropa u li nqala li huma sakemm waslu minn xi għaddew u kif kienet is-sitwazzjoni tagħhom meta ġew biex jidħlu fil-mainstream tal-edukazzjoni kellhom issues kbar. Allora iktar jaqbel ikun hemm dan preparation għal dat tip ta' nies, jekkux tfal jew żgħażagħ ħajtlu l-iskola, jekkux l-kbar li ħajaslu f'dal-pajjiż, ħalli kemm jista' jkun nilliminaw il-ġlied li semmejt meta jkun hemm lack of communication bejn il-kliem u l-kliem. Mela, inti temmen li l-iskola għandu jkollha rol importanti ħafna biex it-tfal ta' immigranti jintegraw sew fix-soċjetà Maltija u parti forsi iktar milli jintegraw jien iktar nemmen li isma' ikun hemm it-tagħlim isma' Malta aħna hekk mdorrijin nagħmlu biex ovvjament daw ikunu jafu x'nagħmlu aħna u iktar milli jisu il-Malti irid iċedi u d-drawwiet tiegħu. Ovvjament nibqgħu bħala komunità jisu f'dak il-bracket ta' Malti. Għalmenu għandna traditions tagħna. Ħejn nibdew mill-ewwel biċċa. L-edukazzjoni l-iskejjel. Għandi niftakar fil-passat għaw Malta kien hemm dak ħanajdulu l-kartun ta' xommimu biex nrawmu in-nies mhux illum il-ġurnata wasalna to certain extent innexxielna innu li jkun hemm separar tal-skart. Fil-fatt il-generation ta' dak iż-żmien tal-li kien hemm xommiemu ħarġu iktar konxi mill-ambjent ħafna. Mela tnaqblu. L-istess fl-iskejjel u fl-edukazzjoni hemm bżonn indirizzaw l-ixxu tar-razziżmu. U hemm bżonn indirizzaw l-ixxu tal-informazzjoni għal dawk li huma għadhom tfal żgħar. Tfal żgħar illum il-ġurnata jekk ittihom ballun u tgħidhom morru jilagħbu u ma jafux ħelif 4 kelmiet li huma jintużaw fil-logħba tal-futbol offside, goal, corner, out. Ħajlagħbu m'għandhomx issues. Il-problema tibqa' meta jkollok ġejjin ċertu miż-żewġ naħat, nies b'ċertu grounds li huma ta' biża', ta' mibeda, ta' rabja u dat tip ta' affarijiet. M'għandix dubju li qed isir ħafna effort x'in kont naħdem parti mill-Migrants Learners Unit biex dawn l-affarijiet jiġu indirizzati, imma naħseb għad baqgħanna iktar biex nindirizzawhom. Ma ninsewx ħafna minn dawk it-tfal li jekkux il-ġenituri tagħhom ġew jaħdmu għaw Malta jew nkella qegħdin bħala rifuġati jew nkella whatever, huma tfal innoċenti m'għandhom xejn. Talli huma ħikbru għaw Malta ħajħossuhom dak il-sentiment li they belong to Malta għala għax trabbew għaw. Inġej minn dak il-background li kont f'pajjiż differenti u tibqa' dik ix-xewqa għal dak il-pajjiż li inti kbirt fih. U fil-fatt meta sifirt ġifieri anka barra minn Malta iktar minn issue, ġifieri sifirt fuq konferenzi mhux nippreżenta l-Malta, ma kont mistieden minn Malta mhux nippreżenta il-Malta f'dawk il-konferenzi li huma fejn jidħlu l-Iżlam u fl-Ewropa u hekk. Imma minnaħa l-oħra meta mort il-pajjiżi minn fejn l-ġurnati ġifieri hekk l-Eġittu jew is-Sirja, ħassejtni homesick għax tagħmel ċertu perjodu f'dal pajjiż bla ma trid qalbek irrabat miegħu, allura tispiċċa tħossok dana. L-edukazzjoni u l-tfal huma l-futur li bihom tista' tillimina. Allura hemm bżonn ikun hemm qisu structure. Kif nistgħu nħallu dik il-ħaġa
tibda tiffunzjona b'mod iktar naturali, mhux għax huma, għax dawk, għax liħor. Tfal bejnietom m'għandhomx issues, taraħħom jilagħbu, jikkomunikaw, u iktar meta jkollna dat tip ta' tfal li huma nistgħu nkunu parti mis-soċjetà huma l-bridge anke mal-ġenituri tagħhom fid-djar, għax it-tifel meta jitlaq mill-iskola u jkollu dak li ngħidulu milquh tajjeb, ħajmur b'dak il-messaġġ Amur pożittiv. kontent id-dar. Ħajmur b'messaġġ pożittiv għand il-familja, allura l-familja tkun tħossha iktar home, iktar. Inti naf li jisek taqbel li jinstab il-bilanċ. Voldiri għanna żewġ estremi fil-verità ta' nies, dawk li ma jaċċettaw xejn, dak li hu barrani, xejn. Però llum nemmen jien li hawn element ieħor li hu estrem u naħseb fil-verità tiegħek li nemmen jien iktar qed jagħmel ħsara li tipo kważi barrani laqas tista' tkellmu. Tgħidlu isma' tgħidlu eżempju hawnhekk aħna ma nagħmlux hekk. Voldiri jien naf issa tgħid li hawn Maltin li jagħmlu għamela mawx huwa ħażin. Jekk imdorri jien naf tagħmel bżonnijiet tiegħek barra. Billi tara xi ħadd u tgħidlu naħseb jien isma' tgħidlu hawnhekk mhux qegħdin għall-argument pajjiż uża it-toilet. Inti taħseb li daw iż-żewġ estremi huma ħżiena. Fil-verità nsemmu ħafna ta' dawk li ma jaċċettaw xejn, però daw qed jagħmlu ħsara jien fil-fema tiegħi ikbar għax fil-verità jibżgħu mbagħad in-nies ikellmu lil barranin li ġejna f'dak is-sitwazzjoni. Tgħid aħjar ma nkellmux għax ma mhux nispiċċa l-qorti. L-ekstrem dejjem hu ħażin, kull tip ta' ekstremizmu u x'inhu f'kolinkwa livell. Anke li tkun fanatiku tal-futbol u tibda tiġieli Mhux hekk li ħażin ukoll. ħażin. Għalhekk nerġa' ngħid jekk għandi xi ħaġa nixtieq ngħidha hi isma' billi tikkomunika ma' dak li jkun mhux minn aspett għax għamel ħażin, anke minn aspett biex tkun tibni dak il-bridge. Innemmen ħafna bil-bridges għal raġuni li huma soluzzjoni tas-soċjetà bid-diversity sħiħa kbira li ġew fiha u ġejna parti minnha. Jiġifieri m'għadniex illum il-ġurnata qabel konna pereżempju kienu l-maġġoranza huma l-Maltin obviously, u mbagħad għandek il-ftit Ewropej, ftit Afrikani li huma legal immigrants jew migrants li kienu jiġu Malta, ftit Arab u hekk. Illum il-ġurnata kbirna, jiġifieri għandek apparti il-Maltin, apparti l-Ewropej li huma llum il-ġurnata sirna parti minnhom. Il-migrants li ġew illum differenzi kbar, jiġifieri fis-sens minn pajjiżi differenti, b'mod differenti hawn minnhom b'mod illegali u b'mod legali. Allura hemm bżonn iktar dialogu. Il-birat lura ma teltajna jien nhar il-ħamis minn għalija. Wara li spiċċajt minn miegħek kien hemm dialogu Malta We Hope For. U kien ċara organizzata minn ċinis minn tal-Knisek minn Serbi żball. U kien diskussjoni u hemmhekk ħadd gost għax kien hemm nies minnu huma mis-soċjetà ta' ċertu livell mill-edukazzjoni, mill-livell edukattiv, mill-edukazzjoni, minn nies tal-kummerċ, minn nies li huma diversi sħiħa minn komunitajiet differenti, Afrikani u Asjatiċi u hekk. U issa ta' dak il-meeting li aħna bħala ċittadini, bħala nies li għantinxu fuq din l-art. Kif Malta bħala ħobb kif irriduha, x'in ix-xewqa. Obviously hemmhekk jispikka ħafna l-element li jkun hemm komunikazzjoni. Ġifieri meta jkollok xi ħaġa bħal din naħseb tgħin u hemm bżonn iktar minnha, ġifieri fuq livell ġifieri kif issa l-gvern ħajbda consultation sessions. Hemm bżonn ikun hemm workshops kbar b'mod iktar konstrattiv. Miftuħin ukoll għal kulħadd. Miftuħin bil-fors. U dan li jkun hemm għaddej jaraw in-nies mhux isir fuq livell magħluq u dak li ddiċidu huma. Isir tajjeb. Isu tajjeb għal kulħadd. Hemm bżonn li anke n-nies jaraw dak il-proċess ikunu jafu kif qed jivolvi jew jiżviluppa jew jkun indirizzat fis-soċjetà. Biex nżidu wkoll daqsxejn fuq il-kultura Maltija. Eżempju jiena ġieli nara insegwi fuq Facebook u hekk. U naħseb fuq il-Facebook ikun hemm iktar ġlied fil-verità milli ikun hemm fit-triq. Għax Facebook ġieli titfa' kumment ma jiftihemx jew xi ħadd idawwarulek fil-dik u jispiċċaw jitajru hekk imbagħad meta jintaqgħu barra qisu ma ġara xejn. Però taħseb inti li ġieli nara jien eżempju ċertu nies barranin li jkunu ġew issettiljaw hawnhekk u jibdew tipo jgħajru l-Maltin għax intom għandkom il-festi u qed iddejquni bil-festi u qed iddejquni bil-mortali
u tibqgħux tiklu f'niek għax dak huwa insomma mhux tajjeb u dal-imbarazz. Inti dik, illu għax inti llum tista' tgħid Malti. Iddej hekk li speċi jiġi xi ħadd għadu ġej speċjalment. Jibda jindaħal isma' dat tnaħħuh dat tridu tagħmlu hekk. F'sens naraħħa naqra jiena. U naħseb hemmhekk ikun hemm il-friction ukoll bejn il-Maltin u speċi issa jiena. Jekk ħanmurru ħajja nibdew minn hemm. Mela, jekk ħanħarsu l-aspett tal-festi għalissa. Jien il-festi jogħġbuni. Mhux bħala festi ċertu affarijiet li jsiru, ma għamil fireworks. Pero l-iktar ħaġa li ddejjani mill-festi il-mortali. Ġifieri fit-8 ta' filgħodu itfaqqa dak il-mortali. Imma il-problema mhux itqajjem il-kulħadd għax kulħadd kważi jkun imqajjem. Jien iktar inħares li trabi għax meta kelli t-tfal tiegħi u iktar hekk kun hemm xi anzjan anke jkun Malti jinħasab dak il-mortal ta' 8 ta' filgħodu jkun forsi lejl sħiħ ma raqgħatx. Hemmhekk għandi dak l-issue. Però mbagħad meta nħares lilha it's part of the culture. Int ġejt dal-pajjiż, int qed tagħmel parti dak minn din is-soċjetà, inkont noqgħod qabel Birkirkara. Tista' timmaġina mela żewġ festi ta' Birkirkara, l-festa ta' Ħallija, ġejbija żewġ festi ta' Birkirkara, dik il-festa ta' Ħallija, il-festa tal-Iklin u l-pattalja ta' bejn sena ġdida. Għandek xarajt li ta' pratikament kollu. Weekends isħaħ dana. Inkont noħu gost nitla fuq il-bejt noqgħod naraw il-fireworks jien u t-tfal. Għaxara, vera, xena sabiħu tara l-kapacità tal-Maltin, it's part of the culture. Il-festi meta ngħid jogħġbuni f'dak is-sens li huma tifhem it-tradizzjoni u l-kultura u l-istorja ta' Malta minn fejn ġejja. Allura iktar minn dak dan, issa jekk inti bniedem imdorri toqgħod f'villaġġ fejn il-bot mis-cities u ma tarax dawn l-affarijiet ingħadni niftakar bejn kull bejn raħlu ieħor kun hemm distanza ta' li llum ġurnata m'għadhom xemm. Allura sewa island. Ma again, dawn in-nies li huma ma jiċċattawx. Sorry, in ġejtaw. Daqs kemm ġejtin. In mhux aċċattajthom, infimthom. U fimthom u rispettajthom. Għalax jien nixtieq minn naħa l-oħra jkun hemm min jifhimni u jirrispettani li xi ħaġa ġrat. To certain extent, imma ġrat. Allura hemm bżonn nibda nifhmu xulxin. U naħseb il-issue kbira qiegħda ta' jkun hemm dialog. Il-Konsell Lokali tal-Imsida, hemmhekk insellim lill-Konsillira l-Konsillieru nies kollha li ħadmu hemmhekk, għal darbtejn jew tlieta għamlu anka activity fil-grounds ta' faċċata tal-Knisja fejn aħna konna għamilna t-talb u għamlu activity li ta' multikulturizmu mhux jippruvaw jindirizzaw mħabba li waħda mill-lokalitajiet li fiha diversity kbira. Mhix ikun hemm dana. Ħankom jkun attendejt waħda minnhom u l-oħra ma nnexxilix. Però l-ewwel waħda kien hemm kontribuzzjoni qawwija minn dawk in-nies li huma ħanajdulhom li ġejjin biex jippruvaw jindirizzaw jew jippruvaw jarfu minn fejn ġejjin, eċetera, eċetera. Però ftit Maltin li attendew, ftit Maltin li daħlu għalija, ftit Maltin li huma kif taqbad tajt, ħadu l-opportunità biex isiru jafu. Biex ikunu jafu dik il-komunità jew dak dana. Tibqa' il-komunikazzjoni hi importanti. Allura f'dal qasam li tkun hemm iktar komunikazzjoni. Issa inti bħala Musulman li tipprattika r-reliġjon Musulmana, tipprova tlaħħaq li titlob 5 darbit kuljum kif tirrikjedi r-reliġjon. Għaw xi postijiet tax-xogħol li provdew dan il-benefiċċju lil ħaddiema u jekk għaw. Kif taħdem di tipo jinnaf tieħu 5-minute break jista' jkun għaw ma nipejjeb u forsi intom titolbu. Jew forsi jinnaf taqqazzija żejda mbagħad fl-aħħar tal-ġimgħa għax intom ikolkom il-ġimgħa mbagħad iktar twila. Kif taħdem? Mela ħejja nibdew minn hemm. Hemm xortu postijiet tal-gvern illum il-ġurnata għandi ħbieb li jaħdmu f'dawk il-postijiet hemm isu rispett u ftim reċipriku bejn in-nies li qed jaħdmu u n-nies superjuri jew in-nies il-kollegi, jiġifieri tsib min jifhem u jirrispetta u anzi li jiffaċilitaw l-affarijiet. U din li xi ħaġa sabiħa ħafna u hemm bżonn naħdmu fuqha iktar biex tkun parti minn il-belonging tan-nies lejn il-pajjiż. Mal-privat dejjem kienet issue, però again sekemm jispjegaw l-affarijiet
jien ma taħdimt mal-privat, ġili per eżempju kien jafu l-ħin tat-talb kont nagħmel kif għattint, għax it-talba kollha maximum tieħu 5 to 7 minutes sakemm tagħmelha ġifieri m'għandekx affarijiet ikbar. U importanti ħafna x'hekk ikollok bniedem disciplinat bir-reliġjon kif nemmeni Normalment ħajkun disciplinat fil-ħajja. fix-xogħol u l-kontribuzzjoni tiegħek u jkun bniedem iktar ta' xertu prattikanza, ma tfissirx li għandek it-talba 5 darbit kull jum tagħmel nofsija u 3/4 għax dik imbagħad hemmhekk Mhux hekk qed tapprofitta. hemmhekk qed tibbuża mhux qed tipprofitta biss, qed tabbuża minn ġenerożità ta' dak li jkun. Però again hemmhekk nisħaq jew prova nħaġġeġ kull min għandu ħaddiema u li huma speċjalment minn reliġjoni differenti mhux biss minn ir-reliġjon Musulmana u jkun jaf x'huma d-deċidenzi tar-reliġjon tagħhom kif isiru, eċetera, eċetera, u jiffaċilita ħilhom li garantilu jien li ħajkollu il-feedback jew ir-rispond u pożittiv fuq il-business jew ix-xogħol li għandu. It-talba tal-ġimgħa naf ħafna nies li b'xi mod jew ieħor innexxielhom jirranġaw b'xi mezz li jew jaħdmu extras jew nkella ġieli kienu minn bil-leave imma iktar jaħdmu extras jew nkella jkwistawa fil-ħin tal-break. Jiġifieri jippruvaw jikkaverjaw dak il-perjodu. Bekk kienet hemm it-talba li jkun hemm iktar postijiet regolizzati u dejjem nisħaq ikun hemm postijiet tat-talb mhux biss għar-Reġjun Musulmana llum il-ġurnata għax illum il-ġurnata diverse li għandna kbira, iżda ikunu hemm postijiet mhux niffaċilitaw il dawk in-nies ħalli jkun dejjem ħossuhom bis-sens ta' belonging, jitagħtu l-kontribut tagħhom b'mod pożittiv u jġaluhom jħossuhom li huma parti mis-soċjetà u dik healthy. Kif nifhimha jien nemmina jien. Issa, ukoll forsi tista' tindirizzaha wkoll bħala imam hawnhekk li taf ovvjament ir-reliġjon sew. Kien hemm każijiet barra minn Malta. Ovvjament rari, għall-ħares ikunu ħafna. Eżempju l-Ingilterra da kien hemm tabib u għax iddeċida da l-ħin tat-talb kien hemm pazjent kien qed jiġi operat sospiċċata li miet. Naħseb ir-reliġjoni tik l-eżenzjoni hemmhekk fis-sensu sens komun ovvjament. Ngħidu hekk, ħafna meta naraw bniedem li jipprattika reliġjon ħażin, speċjalment meta tkun tifhem ir-reliġjon, tinduna li kemm hawn nuqqas ta' tagħlim biżżejjed f'ċertu reliġjonijiet, anke inkludi r-reliġjon Musulmana, ma jkunx il-bniedem jaf l-affarijiet b'mod ġenerali, dak li għamel dak it-tabib tiddispeċini però mhux l-Iżlam. Il-profeta profeta Muhammad alayhi salam għallimna ħafna affarijiet kif nistgħu nindirizzawhom fi żminijiet jew f'sitwazzjonijiet li huma differenti. Biex nagħti eżempju, bniedem li hu qed titravilja jew bniedem li hu ma jiflaħx hu exempted billi jagħmel is-sawm. L-istess fuq it-talb hemm ċertu exemptions iskont ċirkostanzi u l-affarijiet. Min nuqqas ta' tagħlim, il-bniedem jagħmel dawn it-tip ta' affarijiet. L-reliġjon ma tgħidlekx itlaq pazjent jew ma tgħidlekx tkun qiegħed fuq xi ħaġa li hemm il-konsegwenzi wara jew tgħidlek ħalli kollox imur itlob. Int fil-fatt min ma jafx, it-talb hu qiegħed bejn waħda u oħra hemm window time. Jiġifieri hekk għall-argument it-talba ta' nofsinhar fis-sija kważi sal-5 għandek window time tista' tagħmel dik it-talba. Għazgħu, għadda janka ħaddiem, jista' jkun hemm rotation, għadda għandek ħaddiem Musulmani, mhux jiqfulek l-10 daqqa. Mhux hekk, ifhimni, ħanajdu hekk, it-talb gathering fir-reġjun Musulmana u inkoraġġjat ħafna, imma f'sitwazzjoni li tkun għandek ħanajdu hekk, għandek machine operation, għandek 10 minn nies għaddejn fuq 10 magni jridu jixxiftjaw l-xulxin jew jgħaddu l-xulxin il-production. Basta twaqqafhom kollha f'daqqa. Imma mbagħad pereżempju jekk jistgħu il-ħin tat-talb jagħmluh fil-ħin tal-break. Why not? Jew nkella tajt tisma' ħanwaqfu ħaneħdu break ta' sigaret kif tgħidlu jien. Jagħmluha. Ir-reġjun bl-ibda mod ma tagħmellek ħajtek iktar diffiċli, iżda n-nuqqas ta' tagħlim jew n-nuqqas ta' knowledge li jkollhom in-nies jagħmel żbalji bħal dawk għax ma jkunux jafu. U sfortunatament jidhru ħażin mbagħad. N-nies li jsegwu għax in-nies jista' tagħmel. Melkem intaqsu iktar minni taf li l-medja jibinna mikrija u l-medja ħafna drabi jkun iridu xirtu Clicks. Clicks. U allura dak il-clicks ikunu at a cost of an issue of situation li situazzjoni li ma kellix bżonn tiġi b'dak il-mod. Issa saru ukoll iċ-ċensiment ftit ilu u jidher li hemm 17,000 jew f'dak l-akwati Musulman Malta.
inti mill-esperjenza ta' triq, għax inti naf li għalkemm speċi bravu hekk imma tkun ħafna tkun ħafna dejjem fi triq, fis-sens ma' n-nies. Inti taħseb li vera żbada xil-1000 jew iktar. Inkont imdaħħal xi ftit jew isbtat ċensiment, tajt ir-rekomendazzjoni tiegħi li ġew milquha l-grazza tal-hawn ingressa n-nies li huma hemmhekk għax naf li ħadmu bis-sieħ anka li ċ-ċensiment sar b'lingwi differenti u ġie ppreżentat u għall-ewwel darba kien anka imdaħħal fl-istorja ta' Malta li jsir ċensiment fuq ir-reliġjon li fil-opinjoni tiegħi ma laħħaqx wasal f'perjodu opportun biex in-nies ikunu jafu xi jfisser dan iċ-ċensiment. Ħanerġgħu nmurru għal dik tal-issue tal-kulturi u li minn fejn ġejjin. Jekk kollok nies ġejjin minn kultura ta' militarja u kultura ta' security għolja u ħafna drabi daw l-affarijiet huma ishom qed titkixfu fuqek, int mhux se timlih. Ma kienx hemm ċans li dawk in-nies ikunu jafu dak iċ-ċensiment għal xi qiegħed. Obviously il-messaġġ ma wasalx għand komunitajiet kollha mhux biss il-komunità Musulmana u dan again għax hemm bżonn isir dak li ngħidulu bridges, dak li għalhekk qed nisħaq li jkun hemm consultation jew anka workshops f'livelli differenti fuq ħafna affarijiet bħal dawk. In-numru fl-opinjoni tiegħi hu ħafna ikbar minn dak, mhux numru ta' allarmanti imma parti ċan kbira fis-soċjetà tiġi kważi tieni maġġoranza jekk ħanħarsu lilha wara l-Kristjaneżmu. In-numru ikbar bejn wieħed u ieħor between 30 u 35K u dan bbażat mhux biss għax on the ground ġifieri naf l-affarijiet kif huma, imma ġej minn ħafna elementi oħra li naf bihom u naf li dawk jeżistu f'Malta. U naħseb ukoll tajjeb kif semmejt inti, apparti jkun hemm element ta' biża' fil-li jibżaw speċi jgħiduha forsi għax ħajittimbrawna jew xi ħaġa. Hemm ukoll eżempju bħal ma kellna reċenti da, xi ħadd ġo daret joqogħdu jew flet 40 ruħ. Da mhux ħajiddikjara li hemm 40 ruħ. Għal ovvjament biża' għax da jaf li qed jikser il-liġi, mela jgħidlek għandi sitta. Indak l-qasam nagħti t-tort l-awtoritajiet. Ħanajt xi ħaġa bħala ċittadin. Inna naqbel li jkun hemm fines kbar għal dak tip ta' nies li għamlu dak tip ta' abbuż. Anzi pjuttost rridu niġu b'sistema kif in l-Ingilterra l-argument li hemmhekk kull bniedem li joqgħod f'post jiġi rreġistrat mal-Kunsill. Mal-Kunsill mela. U jkunu recorded u jkunu l-affarijiet qegħdin magħrufa. Kemm għal stat fil-qorti, pereżempju ħafna drabi jmorru jagħmlu referti u l-persuna ma jsibuhiex. Allura dan ikun qed jikri, kien qed jikri fil-post A, issa tikri fil-post B u l-referti ma tasalx u l-proċess tal-qorti jieħu fit-tul iktar. Mhux tort tal-maġistrati ma mhux tort. Tagħmel movja? Le, mhux tort tal-maġistrati u laqqas ta' min qed jagħmel jew iwassal referti. U tort tas-sistema jew anke tal-persuna li suppost responsabilità jinforma jew ibiddel l-ID card jew mhux jekk jridu jsibuh. Da li qed tgħid inti fil-fatt jiena hawn kellna s-sindku Konrad Borchman mistieden ukoll. U dal-punt li qed inti kien allaċċaħ ukoll mal-ġbir taż-żibel. Għal aħna qal ma jistax ikollna nies ma nafux li qegħdin jgħixu hawn, għalhekk ikollna nies reġistrati bħal barra, tipo inti bader qed joqgħod għall-argument ġewwa l-gżira. Ġoda tali post. Mela inti you can relate anke kemm xi problema. Da ma nafux kemm hawn nies fil-verità ma nafu xejn bħalissa. Waħda mill-issues qiegħda wkoll jekk trid toħroġ ċitazzjoni. Mela l-post irreġistrat fuqi. Jien għaddejtu f'idejn aġenzija biex tikrih, jien qegħd imsiefer u nibda nsib ix-ċitazzjonijiet fuqi. Mhux hekk. Dak eżempju sempliċi. Jekk qed toħroġ ċitazzjoni, hemm blokka, inna kif ħandirizza min ħareġ dik il-borża minn dik il-blokka. Min minnhom ħareġa dik il-borża ħażin? Jew tafa fiha l-affarijiet ħażina. Mhux hekk. Għax tinsiex dal-aħħar kif tiduru l-warden. Mhux hekk, ekku. Allura jekk kienet f'blokka ta' appartamenti, niġi maħħal bħal ħadd ieħor fil m'għandix taqsam, naħseb xi sfer. Għalhekk naqbel magħha li jiġu rreġistrati fil-Konsell Lokali, ikun kull bniedem marraf minn fejn u x'qed jagħmel, ħalli almenu nagħmlu. U jkollna records ħafna iktar faċli għal kollox anke biex tittieħed azzjoni. Anke ċansiment tkun taf iktar. Ċansiment ħadd tkun tafu kważi in real time inħin kollu u anke nkun nafu ngħidu isma'. F'dal pajjiż hawn l-argument vera 700,000 ruħ għall-argument mala l-isptar.
Rridu nikkajterjaw għal dak l-ammont ta' nies. Fil-fatt iċ-ċensiment Għamina meta sar ora jiddaħlu l-prospettiva ta' reliġjon għax kien xi ħaġa hemm bżonn għax illum il-ġurnata bid-diversità. Imma waħda mir-raġuni taċ-ċensiment saret biex kif għattajdin li gvern jekk ħajfassal jifassal xi jfassal jekk hux sptar, jekk hux għal dawl il-ilma. Nemmen ukoll li għadhom mhux accurate għax hawn ħafna minn fejn loopholes. Bħal daw in-nies fimt li jirreġistraw ħafna inqas bħala nies. Fil-fatt jekk tinnota dal-aħħar il-pulizija u hemmhekk insellmulhom għax-xogħol siwi li qed jagħmlu, speċjalment anke tal-immigrazzjoni, tal-immigration, qed insibu ħafna nies li daħlu hawn Malta mħabba li huma parti mill-EU għat joqdu għaw Malta b'mod illegali. ċertu minnhom illegali, għax ċertu minnhom għadhom fil-parameter ta' legalità. U again, dawn in-nies huma qegħdin hawnhekk maħniex konxju mill-eżistenza tagħhom u obviously meta tmur f'ċertu jew għal ċertu servizzi ħadsib mhux qed tista' jikkejterja. Il-gvern nara kemm qed jitlef li jista' jigwadanja taxxi fil-verità dawn. Bla dubju. Meta nara jien eżempju iduru triq waħda letteralment daw jiġbrulek 50 ruħ. Mela ara fil-verità kemm hawn eluf ta' nies li qas nafu li qegħdin hawn. Aħna tal-li dejjem konna jisna pajjiż ġeneruż u pajjiż qisu miftuħ għal kulħadd. Kulħadd jiġi jagħmel li jrid. Le mhux ismani, ma naħsibx li l-pulizija mhux qed jagħmlu xogħolhom għax meta jagħmlu jistgħu ilaħqu iktar din, imma bla dubju bħala sigurtà naħseb aħna waħda mill-iktar pajjiż siguri fid-dinja. Jekk tħares lejn pajjiżi li ċertu postijiet, ċertu ħinijiet, ma stax timxi hawn Malta dik m'għandniex. Ġifieri għadna għall-grazza tal-Alla u nibqa' nitlob l-Alla li nibqgħu b'dak il-sens li anke tfajla timxi f'nofs tal-lejl ħadd ma jidhirha xejn, m'hemmx dak it-tip ta' ċertu pajjiżi ta' ċertu fastidju. Orajt, il-fastidju l-ħin kollu għaddej ma fil-punt. Jenna raħat netilfuha bil-mod, imma fej pajjiżi oħra vera għadna. Le, aħna għadna f'dak kif qed tara ċertu postijiet anke kbar bħal Pariġi, biċċiet minnhom toroq qasti ta' żarda asraġel ma jgħaddi jaħsbu tfajla. Għalhekk qed insemmejt it-tfajla mħabba li kif taqbad tajt, mhux naraw kemm hu safe. U hemmhekk naħseb mħabba li l-xogħol ta' sigurtà isir. Forsi mhux qed narawhom kif nixtiequ aħna, però kif qed jagħmlu huma. U nċentu ħanedu għek affarijiet li nafin, nista' niggaranti li huma qed jagħmlu xogħolhom bis-sew. Imma obviously nibqgħu aħna rridu nkunu strumenti ieħor biex ngħinu. Jekk hemm xi ħaġa naw in-nies aħna rridu nirrapportaw jew ninformaw. Orajt, mbagħad tiġi f'sitwazzjoni tajt isma' ħanoqgħod nitla l-qorti dik parti dik inħossha parti minn l-obbligu tiegħek bħala ċittadin u lealtà jew belonging lill-pajjiż. Mela, wasanna l-aħħar domanda għax diġà għaddittija. Biex intiereġ. Mela, għandek xi appell forsi lill-poplu Malti anka dawk immigranti voldiri li ġew hawnhekk u qed jgħixu hawnhekk illum biex flimkien ngħixu fl-aħħar mill-aħħar fil-paċi rridu u l-armonija. U mingħajr il-pajjiż ma jitlef l-identità li tkun imbniet tul is-snin. Mela, l-appell tiegħi jkun bil-Malti, allura 90% li jisma' huma l-Maltin. Ekku. Ma tfissirx li sħabi kemm meta nagħmel pritka tal-ġimgħa u kemm meta niltaqgħu flimkien ma ngħidulhomx dan id-diskors, imma anzi nibda ngħidu. Forsi tgħaddeh bl-Ingliż ukoll. Le, ħanajdu hekk. Jew fl-aħħar bl-Arbi insomma. Le, bil-lingwa fimni għall-grazza tal bit-tet lingwi ġifieri mhux in-nixxi tal-lingwa, imma ma rridux nibżgħu minn xulxin. Irridu nkunu nafu iktar. Niftħu l-bib ta' diskussjoni u anka jekk hemm bżonn ikonna komunikazzjonijiet iktar aħjar. U naħseb hemm bżonn anke fuq livell ta' lokalitajiet jekk il-Kunsell Lokali jieħu konsiderazzjoni li jara min qed jiġbdik obviously trid tirreġistra l-ewwel fil-Kunsell li jekk il-Kunsell Lokali jkun jibda jaħdmu li jkun hemm activity kulturali fis-soċjetà apparti reliġjużi. Naħseb kif jagħmlu l-politiċi meta jkollok il-birthday u jkollok il-festa tal-lokalità jibatulek dak il-kar imma li jkun hemm dak l-indirizz li jiġi indirizzat ma' n-nies tal-komunità. It takes time, nista' nibdew mill-iskejjel f'dak il-qasam, però nibqa' nisħaq tiddejqux jekk ikolkom neighbors jew nies mad-dawra u mhux qed ngħid minn dawk li jdejqu, ma qed ngħid minn dawk li huma tista' tikkum iftħu l-bibien. Meta tżewwiġt jien mur noqgħod bir-kirkara u nagħlaq biha din. U obviously jienu l-maradna konna kważi li żgħar kopja
fit-triq għax taqbilna kienu kollha ġifieri nies li kellhom diġà tfal. Allora meta tżewweġna hekk inkun mmorru fil-għodu għax-xogħol, il-mara bdiet titsellem lil dawk in-nisa ta' triq għax il-maġġoranza tagħhom kienu l-ġiel ukoll jmorru għax-xogħol u kienu nisa il-mara iktar tkun id-dar. U spiċċat isa bil-mod il-mod tagħmel magħhom ħbieb. U hemmhekk iġgħat xi ħaġa sabiħa li nammira l-mara tiegħi li għax vera għandha dak il-karatur koraġġuż li qabdet tistiedni in-nisa ta' triq fejn noqogħdu għal kafè. Li xi ħaġa mhux normali jisaf fis-soċjetà u speċjalment i barranija ġifieri orajt bil-velu hekk tinduna għalhekk tinduna li barranija imma titkellem bil-Malti u hekk. U sidinithom għattew il-kafè, però kien inqala xi ħaġa waħda biss wara dik li hemmhekk ġejna fit-triq isna parti mill-familja. Il-belonging l-semmenti. Eżatt, għalhekk id-dispiċi tlaqt minn dak il-post. Tlaqna minnaħa tal-fejn kena minn familja. Fil-fatt meta kellna t-tielet tifla u kellha kondizzjonijiet u kelli nsifir biha l-Ingilterra, qatt ma ninsa kemm in-nies li huma mad-dawra fit-triq tagħna. Xi-triq tagħna hi kienet Gori Mancini Street fejn il-Knisja ta' San Giuseppe. It-triq qasira imma kien isir fiha ħafna attività tas-soċjetà u tal-komunità, speċjalment meta jkun hemm il-festa tal-ħaddiema u hekk. U n-nies kollha ta' triq ġifieri bdew jiselmuna nkellmuna ġieli ġew għandna, ġieli stidnuna għandhom. L-isbaħ u isbaħ kienet kif qatlek fuq dik tat-tifla li l-mara imħabba li sifert, il-mara ma tsuqx dak iż-żmien għadha kif kellha ċesarja u tfal il-komplement kollha il-kbar kien għadhom żgħar ġifieri għadhom maximum ta' 10 snin u 11 sena kienu jaraw x'għandha bżonn. Kienu ħabtu l-bib, jiċċekkjaw jekk xogħol sew, għad tinqosa xi ħaġa u hemmhekk laqqas ninsa il-fader tal-Knisja Father Mark jekk ma ninsel biżbal dak iż-żmien li anke ġifieri kienu għamlu xi xirja għall-grazza tal ma kenniex bżonn imma sibniha apprezzajnija ħafna li għalhekk ngħidlek is-sens ta' belonging li inti tkun parti mis-soċjetà. Dejjem kien jaraw għax għamilt kważi 10 tim bit-tifla barra fl-Ingilterra. Allura f'dak l-10 tim ma ħalluwix waħedha kien jaraw jekk għandix bżonn jieħdu tfal l-iskola, jekk għandi bżonn xi ħaġa biex tinqada jew xi ħadd. Dak huwa sabiħ tal-Malti fil-verità. Sabiħ eżatt. L-iktar mbagħad meta tfal kibru li meta kienu jkun hemm l-activities tat-triq ta' ngħidu tal-Knisja, tal-festi. Speċjalment ikun hemm hemmhekk f'dik it-triq kien isir activity ta' sports. Speċjalment fi żmien ta' x'ismu l-ewwel ta' Mejju jum il-ħaddin. U kienu jiġu jarmaw u t-tfal tiegħi kien jinżlu jilagħbu magħhom kien jagħmlu l-affarijiet ma' dawk l-tfal li kien jiġu minn Birkir Kara kollha ġifieri tista' timmaġina. Mhux it-tfal ta' triq għax ħafna minnhom kienu iktar minnhom ikbar minnhom, però kien tkun sabiħa u dik li rridu nibnew fis-soċjetà li din rajta wkoll Ġermanja tlajt darba hemmhekk fuq xogħol u fl-airport tara nies li huma ta' kaġun ta' oriġini differenti, Afrikani jew Asjatiċi jew whatever, u ġew l-airport mela jien wint Maltin, jien wint nitkellmu bil-Malti, kif il-mument li nduru nkellmu l xi ħadd minn kulur differenti jew hekk, kien jitkellmu bil-Ġermaniż bejniethom. Mhux hekk għax dik tkun inkomen. Il-comment tagħhom li huma bnew dawk il-grounds li isma' we are all citizens. U l-komen għandu jkun nemmen jiena xi ħaġa tal-pajjiż. Għak ħaġiba mbagħad naħseb dejjem ħajkun għandek il-friction. L-qajtni jien għandi nirrispettak u nifmek lilek għandek tilqani l-qajtni jien rid nifmek u nirrispettak u nippretendi wkoll tifhimni u tirrispettani. Bekk naħseb tista' tagħmel healthy and secure society. Mela Bader, nirringrazzjak ħafna li għajt l-istadina tagħna u ġejt fil-programm, naħseb kien programm interessanti li sirna nafu lilek u anke wkoll il-mod kif integrajt fuq li jista' jkun eżempju għal nies oħra. U konvint li l-qudiem nerġgħu nintaqgħu forsi anke s-sena d-dieħla u niddiskutu ħafna iktar issues miegħek interessanti. Thank you lilek tal-istedina, thank you tal-li l-qajtuni magħkom, thank you tal-li tajtni l-opportunità li nwaslu messaġġ forsi dak li qed tippjana l-gvern ikun jittieħdu ċertu idejat forsi jgħinu iktar għal l-gvern jgħidha l-ideoloġija ta' integration jgħidha l-ideoloġija tal-belonging. Grazzi ħafna. Mela, nirringrazzja t-telespettaturi tal-li kienu magħna llejla u nħeġġiġhom biex il-ġimgħa d-dieħla wkoll jerġgħu jingħaqdu magħna fil-programm. Grazzi ħafna.